it-tfal f'riskju ta' faqar fl-aħħar snin komplew jiżdiedu. Minn ċifri uffiċjali jirriżulta li r-rata ta' tfal fost il-popolazzjoni li tinsab f'riskju ta' faqar minn 18% fl-2007 illum telat għal 22%. Kien għalhekk li l-Fondazzjoni ideat ħasset il-ħtieġa li tiddiskuti din ir-realtà f'konferenza. Iva, Fondazzjoni Ideat illum organizzawna seminar tfal f'riskju ta' faqar propju għaliex ninsabu f'kuntest illi għandek ħafna tfal qed jimxu l qudiem qed jiksbu suċċess iżda għandek ħafna tfal oħra li qed jaqgħu lura. Qed jaqgħu lura mhux sforz għaliex ma jistgħux jaslu huma iżda għaliex jinsabu f'ċirkostanzi partikolari. Il-kelliem ewlieni laburista Carmelo Abela saħaq li huwa importanti li naħdmu sabiex it-tfal kollha f'pajjiżna jingħataw tfulija b'saħħitha u serena. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mill-kelliem ewlieni laburista Mary Louise Colejro Preka li tkellmet fuq il-problemi li jeżistu fil-foster caring f'pajjiżna u fuq kemm importanti li dan il-qasam jittieħed aktar bis-serjetà. Il-kelliema laburista Ġustin Karwana min-naħa tagħha semmit il-problemi li hemm fil-qorti tal-familja fejn hemm biss jaħdmu 3 avukati ta' tfal part-time. Ġustin Karwana tkellmet favur aktar għajnuna li djar residenzjali ta' tfal saħqet li dawn qed jagħmlu xogħol siewi ħafna u għalhekk għandhom bżonn jiġu mejjuna aktar.